Minn frar tal-2015, is-Celiacs kienu bdew jirċivu vouchers li jistgħu jintużaw għall-affarijiet tal-ikel minn lista speċifika mingħand kwienet u supermarkets li bdew jipparteċipaw fl-iskema tal-POIC. Dak iż-żmien l-assoċjazzjoni li tirrappreżenta lill-persuni Celiac f'pajjiżna kienet qalet illi kull żied fil-prezz ta' kwalunkwe prodott fil-lista tal-POIC kienet se tnaqqar mill-valur ta' ikel li jista' jinxtara. Fi kliem sempliċi, kull żied fil-prezz ikollu jħallas għaliha il-pazzjent u mhux il-gvern. Minna ħadd jew 7 snin ilu l-gvern sostna li bl-introduzzjoni tal-vouchers is-suq kien se jiġi liberalizzat, tiżdiet il-kompetizzjoni u l-prezzijiet kellhom jorħsu mhux jew. L-assoċjazzjoni f'istqarrija tajt b'mod ċar li din il-ħolma qatt ma seħħet u li tul dawn l-aħħar snin il-prezzijiet qatt ma roħsu ma komplew jolew. Is-Celiac Association spjegat kif ġimgħa wara l-oħra is-Celiacs iridu dejjem joħorġu aktar flus mill-but biex jixtru ikel gluten free u kulħadd jaf li l-prezz ta' dan l-ikel kien diġà mogħla s-sema' ħsibu għarissa. L-assoċjazzjoni qed tinsisti li din hija anomalija kbira u sitwazzjoni diskriminatorja għax fil-waqt li kull min jieħu xi forma ta' benefiċċju bil-kartuna s-safra ma nbidillu assolutament xejn il-benefiċċji tas-Celiacs kienu u baqgħu jitnaqru. L-assoċjazzjoni tuża wkoll kliem ieħes u tistqar li donnu li ħadd ma jimpurtah minn dawn il-persuni li qed iweġġgħu. Għalhekk appellaw lill-gvern biex jonora l-wieda elettorali li jħossib is-Celiacs u dan jista' jsir biss jekk il-valur tal-vouchers jiġi riveduti immedjatament it-temtejt l-istqarrija.